Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Fil-programm tal-lum se niltaqgħu mal-prim kitarista Ronnie Kallejja tal-Mosta. Ronnie, xi kemm għandek żmien illum? Illum għandi 34 malwa. U kemm ilek iddoq il-kitarra? Inni issa mal-dwar 20 sena. U minn dejjemek prim? Minn dejjem iva, minn dejjem bad. U kif tħajjart? Kont nanni xi għanja. Mela għandna wkoll inti? Kont nanni waħda mal-ewwel. Spiritu pront? Ejja. Sewa. Allura mbagħad. Mat qatt ma kelli min jakkumpanjani. Sewa. U kien għalli għandi kitarra mbeħħielek. Sewa. Għattu billi nixtri għattu jenna fin doqqa. Għalli ma titgħallimx ma qoddim. U bdejt immur nisma' xi sijana. U bdejt nara x'inhu ma jagħmlu. Sewa. In-noti kif jirfsuhom u dalla fuqin. Sewa. Meta tajt kif jirfsuhom xi ġifieri, għax ma qed jisma' ma jafx. Kif terfes l-akkordju tastiera fuq. Kif tmiss jiġifieri. Kif tmiss eżatt. Sewa. Kif tmiss il-kordju veru. Tafas il-kordju u blit l-oħra. Issa inti speċi kien hemmhekk xi ħadd li taħseb li inti qed tisma'. Ta' min l-iktar prejjem li speċi hekk affaxxinaw ġibduk u qed tara jien kieku dan il-dan kieku nimxi miegħu jew ma dan jew mal-oħrajn. Jiena għalhekk dritt kien tallimt waħdi solu. Sewa. Bis-semmat wara xi 5 snin indoq waħdi id-dar. Dajt trawni xi tapes ta' Salvino, għallu dan kien tajjeb, Salvino l-ħox tal-Mosta. Sewa, Salvino sajt. Sewa. Smajtom u dajem t-provaw, t-fettex. Perstin dajem tal-em blodit. Sewa. Ġifiri inti blodit allura? Ejjem blodit indoqqa. Sewa. U bħala egdaq ta' prejjem, fej taħseb liktar li issib żvoga li jom, id-dar waħdek fil-ħujen, kien hemm postijiet fejn inti. Dajem l-ektar li kien mal-lejl, id-dar mal-lejl. Sewa. Bissa mat, kem ħaddum waħdek, ma la jisamawni u ġawalija. Sewa. Imma taħseb li illum l-għana kif qed isir illum għad baqa skop inti l-pupa kien li bdija di li l-prim kitarista għandu jingħata għal-ħin ħalli jdoq waħdu ħalli huwiex jaf. Mhux l-għannej biss huwiex jaf. Inti taħseb li baqa ħin illum għatitukom ħin l-għannejja jew inkella kollox jduma jgħadnu biss u jiġu għala bjibhom minnkom. Problema nara. Għax li jgħi pereżempju kun hemm gajt għannejja, kun hemm 12 l-għannej kull ħadd jgħanni. Sewa. Biex tagħmel il-prima tiegħek tittab il-fost bejn għannejja u ieħor. Jivi għalik, ma għasibx li għatajba di. Għalina bħala kitaristi aħna nkunu dik il-kwarta daqqa għalina biss. Ma jtu ilkom? Ma hemmx ċans għalija wis, ma l-għannejja. Jiġifieri allura kważi kważi l-għana spiritu pront, meta jkun hemm il-qalba kważi kważi għalikom aħjar. Żgur, eżatt. Minna doq prejm speċjalment. Il-prejm kollu l-żvok tiegħu. Jiġifieri ma taqbilx li inti jkun hemm allura għana waħdu hekk. Għax ma tiġi jista l-prim għal-bar jista jiġi l-akkompanjament biss. Sewa. Sa ħaġa interessanti ħafna li din is-sena, ġvedin ngħidu aħna xi 6 ilu fl-1999, meta tlajna flimkien Sardinja ma' sħabek fil-fatt ma' Franz Asa u Salvotanti, l-Baganin sew kien hemm minn Sardinja stess u minn ta' Mediterran minn Kreta u hekk. Għattom ħafna il-varjeta tal-prejem tiegħek. Fuqat li għaw Malta ngħidu, jew inkella ħafna ngħidu ħażin, għax ħafna ħażin, li l-prejem mhumiex varjati. Huma varjati. Varjati ħafna, varjati. Varjati x-xogħol ta' stiera qatt ma terfes l-istess, alla bil-fost x-xogħol joħroġ varjat. U fil-każ tiegħek naħseb iktar għaliex inti bludit. Kif? Inti bludit. Bludit, allura skont l-għannejja toħroġ id-daqqa tiegħek. Sewwa. U rigward l-għannejja. Taħseb li dawna kollha iridu l-istess xogħol jew inkella jippretendu li kull wieħed itoqgħodlu għassa. Jien naħseb li kull wieħed itoqgħodlu għassa għalih u tara għax inka biex tispiċċa prima tiegħek tittoqgħod attent kif joħroġ l-għannej. Sewa. U l-kadenza speċi għalik huwa mezzi ieħor veru biex jista' turi il-kapaċità u l-varjetà tiegħek. Eżatt, eżatt.
Kellek il-prejm ta' garanzi dejjem nirsu mod ieħor aħna biex noħorġu x-xogħol tagħna sit mare għarre u re menore pereżempju ma tidħol alla taġa. Sewa. Ħalli issa nibdew nisimgħu xi ftit mill-prejjem tiegħek u ħanisew l-ewwel waħda illa maġġore. Ħajdoqqu kollha hawnhekk kif dan l-ewwel Salvotanti, Kanadiż u Frans Qasa ta' Saqajn.
issa ħanisimgħu il-prejem l-oħra, il-prejem tas-sol Maġġore.
Issa se nisimaw l-Roni, flimkien ma' sabu Salvutant il-Kanadis u Franz Azda Sajn, li ħajdoqqulna il-Fa Maġġore.
Issa, wara dawk il-premjer sbieħ, ħan nisimgħu ir-re minore.
Mela fakarku qegħdin tisimgħu il-prejjem ta' Ronnie Calet tal-Mosta u sħabu u issa imisna il-prejjem tal-La minore.
nisimaw għallum l-aħħar silta dik li hija magħrufa bħala ta' Sufara.
Mela dak kienu l-aħħar prejjem ta' Roni Kalleja u Sabu Salvutanti u Franz Aza. Roni l-aħħar ġiex kelmiet. Inti bħala prejjem taħseb li nistgħu hekk nżidu magħhom daw, jiġifieri bħala xogħol min-naħa tiegħek. Hemm fejn timla. Id-daq kollu bla fejniw. Tar ma żid iktar jiġi sabiħu. Imma inti min-naħa tiegħek pereżempju xi studju, xi prattika tagħmel ħalli dejjem issebħu għax jiena ftit ta' snin li nafek dejjem kull darba isbaħ minn taqbel. Delezzju tiegħek li tibqa' dejjem iżżid ix-xogħol tiegħek. Jiġifieri inti tagħti każ mhux sempliċement ħalli kollox għaddej kif jiġi u kif ħabat laqat. Jekk ħażin tħallħem ma tagħmilha waħjar iżid ma tajjeb li jkollok. Jiġifieri hemm sforz minn naħa tiegħek li dejjem tiġġedet u żżid. Mhux sempliċement. Il-memorja tiegħi jien kif nixtieq f'qalbi li x-xogħol li għandi nirdu pjaħ jekk nitripleħa ħjar anzi. Issa, inti qed narak li ddoq bidejk, biswaba, u mhux bil-pinna, x'inhi raġuni l-aħħar fit kelmita x'ħajsir ħin. Daqqat li ndoq jiena biswaba hija li kitarra aħna mak magħruf in suppost dik id-doq bidejk mhux buġġett artifiċjali. Ma x'vantaġġ tara li qed iddoq biswaba? Xogħol iktar hemm ħlewwa u iktar hemm xogħol li ħoġġet jħeġ mill-qalb id-daqqa tas-soba natura hu. Jiġifieri inti tħoss li l-kordi iktar tista' tikmandhom mill-bil. Eżatt, tikmanda xogħol tidreġ jekk tridu. Sewa, issa mistoqsija li saqsejta wkoll min idoq bħalek kim kitarista. Qiegħed tħajjar il xi ħadd inti biex ix-xogħol qed tagħmel inti sabiħ ikompli mhux nieqfu miegħek. Kemm waqaf ma' ħadd ieħor. Napputi tiegħi imma min jaf il-futux biex iwaslu. Ma qed jitgħallem da bħalissa jikkompanjak hekk biss. Għalissa jikkumpanji ma beda jdoq xi żax tiprejjem ukoll. Sewa jiġifieri minn naħa tiegħek qiegħed tagħtih ukoll ftit ta' żejt ukoll hux veru. Kieku jgħidni għajr. Tajjeb, jiena nirringrazzjak u nistiednek ukoll għall-programm tal-ġimgħa d-dieħla biex indoqqu ftit għamliet oħra differenti minn dawn il-prejjem tiegħek. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tagħna, intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.